Żmien l-għid għadda, ħafna issa jibdew ħarsu lejn is-sajf. Ħafna jibdew jiftakru kemm forsi kielu fi golli, ċikkulata u ħelu relatat ma' dawn il-festi li għaddew. U għalhekk jaraw x'se jagħmlu biex jieklu iktar b'mod san u forsi anke jagħmlu ftit eżerċizzju. Fil-verità hawn ħafna jibdew xi dieti bit-tigli sas-sajf jilħqu l-għanijiet tagħhom. Jekk inti wieħed jew waħda minn dawn il-persuni m'intix waħdek, għaliex dan huwa fenomenu simili bħal dak li jiġri wara żmien il-miliet. Dwar dan kollu tkellimna mal-coach tan-nutrizzjoni Stephanie Tanti Desjardins. M'għandix tkun xi ħaġa li isek start and stop, imma għandha tkun xi ħaġa ongoing bħala lifestyle li inti tqum filgħodu, tikol sew, tagħmel eżerċizzju, però li tibda u tieqaf għandha wkoll il-drawbacks tagħha. Staqsejniha dwar il-fatt li hawn in-numru ta' persuni li minflok jgħixu ħajja sana b'mod kontinwu jibdew u jieqfu għal numru ta' drabi matul is-sena. Li inti tagħmel xi ħaġa iktar long term. Pereżempju aħna nisimgħu daw il-21 day challenges. Huma mhumiex ħżiena, però mhumiex tajbin lanqas. Għalfejn inti l-ġisem idum naqra biex jaddatta, so dejjem għandek dawk it-21 days just biex inti tidra dik iċ-change li ħadd tagħmel fil-lifestyle anke mentalment. Però mbagħad ikun hemm min ma jirnexxilux. Allura what does that mean? The challenge has failed? Le, imma il-bniedem inti trid li jibda jaddatta bil-mod. Staqsejna lil Stephanie Tanti Desjardins għar-rakkomandazzjoni tagħha dwar affarijiet sempliċi li nistgħu nagħmlu b'mod regolari biex ngħixu ħajja aktar sana. Inti biex tonqos tittamel bil-fors l-eżerċizzju, le, inti tista' tonqos billi tiekol l-ammont kif suppost, tajjeb. L-eżerċizzju u ħajjin dak il-proċess li inti tonqos, però fil-verità l-eżerċizzju importanti għas-saħħa tagħna, l-organi ta' ġisimna, il-pulmun, il-qalb, nipprevjenu anke pereżempju xi cancers jew diabete. Allura mbagħad tidħol f'dak l-aspett li huwa importanti għal kull età. U meta nitkellmu fuq is-saħħa fiżika ma nistgħux ninsew is-saħħa mentali għaliex dawn imorru id fit. Dak li jkun iktar ma jkun imdejjaq bih innifsu mhux ġast għall-image għax aħna meta nitkellmu fuq weight loss dan jista' jkun għandek bniedem li jidher kif mhux ħanajlek kif suppost għax idejjaq dik il-frażi, imma fajn in-nies jidher tajjeb, jidher b'saħħtu, però fil-verità jista' jkun internalment ma jkunx jisek għandek karozza tidher sabiħ ħafna minn barra ma minn ġewwa il-magna tkun ħatqabiċċiet. U dan kien l-appell ta' Stephanie Tanti Desjardins fit-tmiem l-intervista li tatna. Meta hemm familja u inti pereżempju tkun qed issajjar, importanti li anke bħala ġenitur, jekk inti ħad titfa' pereżempju l-melħ mal-ikel, itfgħu mal-mejda u mhux titfgħu pereżempju mal-ikla li tkun qed issajjar, għax inti tinsix jekk għandek it-tfal iridu jieklu kemm il-melħ u kemm it-sokor brata inqas ħafna inqas mill-adulti. Allura ovvjament hemmhekk nitlu fl-obeżità sfortunatament li għandna rata għolja ħafna Malta kemm fl-adulti u kemm ukoll fit-tfal. Kien Kutajjar, Net News.